Fil-ġimatej li ġejn il-bini tal-parlament mistenni kun komplut. F'din il-binja fil-daħla tal-belt jiddom min al-kulu rabija tu l-elementi tal-injam il-ħġiċ u l-ġeb lawċija. Il-parlament il-ġdi tuwa maqsum f'żewġ żewġ binjiet pont li jaqadom. Dan jed b'mod mot li l-post fih żewġ daħliet, wahda l-publiku l-ġurnalisti u uħra l-membri parlamentari. Fihu min 18 l-uffiċju, tik kmamar tal-komitati, zoċtik swali għad deputati u l-kamra tal-deputati. Din għal-kamra li menawnu f'tit tal-ġematohra s-sertkunetti għal-membri parlamentari. Din għal-kamra għanda 80 post u għut mis-sieġiti stawin għalawu kol l accessibil tal-personi b-dizabilta. Tawni wejet kienu modifikanti propju f'tit tal-xurilu sabiex isolvu il-problema tal-spazju. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni tal-Reġenerazzjoni tal-Port il-Gbir, Stefan Zrinzo Sopardi, fissrilna kif kull modifikazzjoni tal-pjano reġinali kella tkun approvata mill uffiċċju tal-perit Renzo Piano. Bekk il prodott aħħari u rizultat ta' pjani li saru fil-bidu tal-proġettu li ma setawx ikunu mibdula. Prattikament istatajt il-li il rizultat ħari kien disinjat mill bidu fil-sens il-li dak li kien infassalu maħsu fil-bidu tal il-proġett, kien ferm diffiċ li li wieħed jagħmel tibdil għaliex huwa e, dak it-tip ta' disin integrat li pratikament meta dan il-proġett kien nistgħu ngħidu għadu fil istadju ta' pedamenti kien diġà maħsub kif se jkunu qegħdin jaslu riżultati aħħarija. Il-Parlament il-ġdid se jkun ma' marb kameras li jagħmluha possibbli li s-sessjoni plenari kunum xandrab mod dirett. Iżda dan mhuwiex l-unika mod li l-Parlament se jkun immodernizzat. Għandek sistemi elettroniċi li jindikaw kemm il-preżenza tad-deputati permezz ta' cards kif ukoll e, l-Parlament jista' jimur ukoll għal-voting system fejn jintużaw cards u mezzi elektroniċi, għirija mekkanna level l-aktar sofistikat fil-mod kif dan il-parlament se jahdem u anka li jajnu koll, anka fil-dakħi xoll jitkolla li juma relatati biex jinżammu minuti kif u koll anka traskrizjonijiet ta' dawn is seduti id deċizjoni ħarija ta' meta membri parlamentari jibdew jahdmu mil-parlament il ġdid ija tal-speaker li fil jim li ġejjin mistenni jħabbar id-data uffiċjali.